Il-Ministru Clint Camilleri stieden lill-Kummissjoni Ewropea l-missjoni ta' verifika f'Malta biex tosserva mill-qrib il-proġett ta' riċerka dwar is-seba' speċi tal-asafar tal-għana. Il-Ministru Camilleri qal dan waqt laqgħa li saret fuq talba tal-Gvern Malti mal-Kummissarju responsabbli mill-Ambjent Jessica Roswell. Stqarrija tal-Ministeru kwotatu jgħid li tul il-laqgħa żamm sod mal-pożizzjoni tal-Gvern Malti u spjega kif qed jimxi mas-sentenza tal-Qorti Ewropea. Fakkar li Malta onorat is-sentenza Ewropea tal-2018 li waqfet l-insib u introduċiet qafas leġislattiv ġdid taħt deroga separata strettament għal skopijiet ta' riċerka. Il-Ministru Camilleri spjega li din ir-riċerka qed wassal għal informazzjoni b'saħħitha, enfasizza li r-riċerka qed titwettaq b'mudell ta' xjenza parteċipattiva miċ-ċittadini u b'miżuri ta' nfurzar fis-seħħ biex jiġu evitati attivitajiet illegali. Tkellemna kif wieħed jista' nimxu id fit sabiex ikun hemm anke soluzzjoni possibilment fit-tul ukoll fejn jidħol din ir-riċerka u possibilment anke inizjattivi oħrajn li propju jkunu qegħdin jirrispettaw mhux biss lill-Kummissjoni Ewropea iżda dak kollu li ġie deċiż mill-qorti. Malta tibqa' issostni l-pożizzjoni tagħha. Il-Kummissarju Roswell laqgħet id-dialogu mal-awtoritajiet Maltin u affermat li l-Kummissjoni tibqa' miftuħa għad-dialogu biex tiġi żgurata konformità sħiħa mal-liġi Ewropea. Fil-bidu tas-sena l-Kummissjoni talbet il-Gvern Malti jimxi mas-sentenza tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja li kkonkludiet l-applikazzjoni tad-deroga għall-asafar tal-għana kienet qed tikser id-Direttiva Ewropea. Fi stqarrija l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti esprimiet sodisfazzjon għall pubblikazzjoni ta' avviż legali li permezz tiegħu ingħat li ntemm dak li sejħu il-monopolju tal-birdlife fuq l-attivitajiet tal-bird ringing. Fisred dan bħala pass kbir il quddiem fir-riċerka xjentifika u fil-konservazzjoni f'pajjiżna għax bekk din il-prattika se tkun disponibbli għal kull entità kwalifikata u responsabbli.